fl ħarħat qabel l-elezzjonijiet tal konsilli Lokali tal-10 ta' Marzu, il-Bexejla Burista Joseph Muscat tkellem dwar l-iħtijġa tal-għaqda għal ta' pajjiżna. Joseph Muskat qal li personalment jinsab toqol qalb minħabba dikjarazzjonijiet li nstemgħu tul dawn l-aħħar min minn esponenti nazzjonalisti li ma dikjarazzjonijiet ixerdu l-mibeda. Ziet li meta jisma' dawn id-dikjarazzjonijiet wieħed jista' jħoss sentimenti differenti ta' rabja, dwejja, dispjaċir u anke kollha. Bleħfef ħaġa l-movement li imbena madwar il partit laburista u li lim minnu tkun li jimxie bil-politika ta' għajn bajn u sinna b-sinna. Dan jistajrebba elezzjoni, izda mux taġi tal-pajizna u lan tal-movement u għali jifoka fuqx pajiz nixti unħallu l-lulidna. il partit laburista sar movement li infetaħ bera għal kulħat, li miflok iħares lejn il-passat li jifret, iħares lejn il-futur li jaqat. sfida l-gbira ta' il-li il-fiduċja, rridu nkunu lesti illi nikvernaw bistil totalment ġdid. Fen nażlu lin-nies li sħabna mhux nagħquhom sal-elezzjoni u l-għada minn tiegħek u inti Imma li għażilna huwa l-fatt illi ħankunu u rridu nkunu gvern tadaw kolla kollha ta' rida tajba. Kull min kull min il-li jahdem maħna. Sabiċ immeċxu l pajisna l-qoddim. Il-meċxaj labur istaqara itra mbaw lilu min għan tal-lima li fija tistaqar id d taħħa l-problemi li għati s ta' tifel li għandu learning difficulties. Id-dikjara li għven ġdijti kullest li użas s-servizz tal-akbar għadu personali tijaw jek b'dawn is-servizzi si jaw l-aktar nizvul vulnerabli bħal dan it-tifel. U forsi għal xohut dan id-diskors jistajdarras. Jistajdarras għax lek il-na 25 sena mbatu. Il-na 25 sena min taħt taħt it takkuna Il-na 25 sena n-esperienza u din il-mibeda. Jiddu l inti ma tafx jo kem il-transfer għalajtien. Ma tafx kem sibta diffiċ li biex it-fall tijaj jisibu ġob. Ma tafx il-diskriminazzjoni il il-li Naf. U dak il-li sar ħazim maħna ma jistax jitpatta billi isir ħazin fuq ħattin. Irrit, jitpatta jitbatta bġustizja. Fem biex tamel ġustizja mandekx għalfejn fejn lil li l-ħattijħor. Tamel ġustizja xtiħu li ħaqqek. Jinkonvint konvint li l-dawn li għetnis li għetni referi għalijom, li Joseph Muscat għalli għvern ġdijt ser jirjet pajjiz bi problemi gbar, komparabli għal dak li kinsab il partit laburista fl-1971. Iżda għvern ġdijt mux ser juqot jil-menta bis, għalli xirijt il-poplu dak li jistħuqlu. Il-mexej laburista temjajt li tri tela, iżda fl-imkien, anke ma dawk li ma kinux ma l-moviment ma l-ewel, jirna xilna naslu. U għal realizzazzjoni, li dawn il-problemi enormi, illi pajzi ġirin Otru taħtum. Ma problemi tan gbar il-li ma nistawx nibqaw bil-formula tan nofs pajis. Ma nistawx nibqaw bil-formula fejn nuzaw biss il-kapacitajiet tan nofs li li u għamana. Imma rridu nuzaw il kapaċità ta' daw kolla il-li jaqblu ma fejn rridu nihduħ dal-pajis.